90 pazjent kull xahar, eluf fuq eluf kull sena. Wieħed minnhom kien iċkejken Samuel. Samuel it-tifel li marad bil-marda qerrieda tal-lukimja. Kien fih iżda sfortunatament il-ħajja mhux dejjem tmur kif nixtiequ aħna. Iċkejken Samuel kienet reġgħet ħakmitu l-istess marda għat-tieni darba f'ħajtu. Viżibilment emozjonata Roberta Samuel irrakkontat kif il-familja tagħha kellha x-xorti li titla' kollha kemm l-Ingilterra u setgħu joqogħdu fl-appartamenti ta' Puttino Cares sabiex ikunu jistgħu jagħtu l-appoġġ kollu tagħhom lil Samuel. Aħna mill-bidu għajnuna emozjonalment kif tħallna speċi ta' mal-ewwel kienu hemm domna sentejn ġejjin sejrin ovvjament fil-ward, wara sentejn reġa' qabdu l-lukemja u kellna nitilgħu l-Ingilterra minna 6 xhur l-Ingilterra fil-fletti ta' Puttino. Dan jinkludi lil-ħu Samuel, Jacob, l-istqar magħna kemm iħobb jgħin il-ħu f'dan il-vjaġġ tant diffiċli. Inħobb ngħid lill-brother tiegħi. Idlhom grazzi Puttino. Grazzi Puttino. Roberta stqarret li l-familja kollha kellha tqatta' 6 xhur sħaħ f'Londra sabiex Samuel kun jista' jieħu trattament meħtieġ. Tgħid li llum il-familja ta' Puttino saret parti mill-familja tagħhom hekk kif is-sapport kien kontinwu bla limiti. Daħqa fuq fomma tgħidilna li llum il-ġurnata Samuel fieq u b'saħħtu. Il-familja tagħna dejjem kienu hemm. Ovvjament fieq issa qegħdin hawn u ġejna biex nagħtu ftit ta' kontribut u nirringrazzjawhom. Renny Zerafa, l-fundatur ta' Puttino Cares, spjega kif din il-maratona jista' jgawdi minnha kulħadd, kemm tfal kif ukoll kbar. Fost l-attivitajiet ser ikun hemm 60 siegħa maratona logħob ta' futbol u volleyball, kif ukoll diversi attivitajiet oħrajn. Stqar li l-flus li jinġabru waqt din il-maratona ser imorru għal proġett ġdid sabiex ikunu jistgħu jibbenefikaw iktar nies. Hawnhekk il-familja kollha ta' Puttino ħanservu lill-familja Maltija issa, hawn spettaklu għat-tfal, hawn spettaklu filgħaxija, ġifieri minn kollox hawn għandhom weekend biex jaħdu pjaċir. U l-flus ħajmorru għal proġett il-ġdid. Qed isifru 90 pazjent fix-xahar, għandna proġett il-maġġor parti jmorru ġo Londra u għandna proġett biex ngħinu daw il-familji. Illum Roberta flimkien ma' ċkejknin Samuel u Jacob marru sal-maratona fil-Marsa sabiex jgħinu lill-familja stiża tagħhom bħala grazzi. Iżda Samuel xtaq jgħaddi messaġġ personali tiegħu bħala ringrazzjament. Grazzi Puttino.